Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Irġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir u għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija fl-inħawi ta' Dekapoli. U ġibulu wieħed trux u mbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies. Daħħal subajh f'widnejh u meslu l-sienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet nejida u qallu effata, jiġifieri infetaħ, u minnu fih widnejh infetħulu. L-irbiet tal-sienu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smih it-torox u l-kliem lill-imbikmin. F'dan l-Evanġelju eżistijej għandna hekk il-Ġesu li qed jippreżentawlu qudiemu dil-persuna li hija muta u truxa u Ġesu jagħtiha l-fejqan. Din il-ġrajja nistgħu narawha fuq ġiex livelli eżistijej fuq il-livell fiżiku l-ewwel ħaġa. Hekk Ġesu li qed ifejjaq kundizzjoni fiżika ta' persuna illi normalment jekk persuna titwiled b'nuqqas ta' smigħ ma tkunx titkellem ukoll għaliex aħna ngħidu dak li nisimgħu fil-ħajja. Allura għandna l-Ġesu illi dil-persuna li twiled f'din il-kundizzjoni qed jagħtiha fejqan totali qed jirrestawra mill-ġdid. Però fuq livell iktar profond anke dan il-miraklu li għamel Ġesu huwa wkoll miraklu spiritwali, huwa fejqan spiritwali. U ħanaraw hekk pass ma speċjali mill-aspett spiritwali dan il-fejqan fil-mixja tagħna x'jista' ifisser. L-ewwel ħaġa ħadu dil-persuna truxa u muta ħaduha għand Ġesu u lil Ġesu talbuh sabiex ipoġġi idejh fuq dil-persuna marida. Hawnhekk naraw żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa l-bżonn li aħna iva nieħdu n-nies quddiem Ġesu. Issa nistgħu nieħdu n-nies quddiem Ġesu eżistijej b'diversi modi. L-ewwel mod żgur huwa it-talb ta' interċessjoni li aħna nieħdlu quddiem Alla u nitolbu u ninterċedu mill-qalb għal xulxin. Din hija realtà eżistijej uħud iħossu anke biex ngħidlek bħala don, bħala karizma fil-ħajja tagħhom. Uħud għandhom stil ta' ħajja li jiddedikat ħafna li jieħdu n-nies quddiem Ġesu fit-talb bħal huma is-surijiet u l-patrijiet ta' Klawsura pereżempju li għandhom ħafna mal-ħin ukoll iddedikat għall-interċessjoni. Aħna rridu nitgħallmu eżistijej kif nieħdlu quddiem Alla għal xulxin, kif nieħdu lil xulxin quddiem Ġesu fit-talb. Dan nistgħu nagħmluh eżisti nieħdu l-Ġesu n-nies fit-talb quddiem il-mulej, pereżempju meta qed nitolbu quddiem is-sagrament, quddiem l-Ewkaristija, meta qed nitolbu ta' Rużarju, meta nofru l-quddiesa għal bżonnijiet ta' xi ħadd. Meta nitolbu pereżempju salm mill-Bibbja f'isem xi ħadd ieħor. Dawn huma kollha modi kif fuq il-livell spiritwali aħna nieħdu n-nies quddiem Ġesu. Imbagħad hemm mod ieħor kif noħduhom quddiem Ġesu billi noħduhom litteralment, fiżikament. Kemm hu sabiħ li kieku indaħlu drawwa illi nitolbu ma' xulxin, mhux għal xulxin, ma' xulxin flimkien quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Fejna fin persuna fħetet qalba miegħek li għandha diffikultà ejja mmorru l-kappella ħa nitlob miegħek quddiem Ġesu, quddiem il-preżenza, fil-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. Imbagħad hemm mod ieħor kif aħna nistgħu nieħdu nies quddiem Ġesu meta niġu flimkien bħala komunità. Għaliex Ġesu għedna fejn 2 jew 3 jkunu miġbura f'ismi jiena nkun hemmhekk f'nofshom, allura anke li nieħdu n-nies f'komunitajiet żgħar fejn nistgħu noħduhom quddiem il-mulej nisimgħu il-kelma mod speċjali nitolbu flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija. Dawn huma eżistej modi differenti kif aħna n-nies illum nistgħu noħduhom anke quddiem Ġesu. Imbagħad hemm li Ġesu x'talbuh ipoġġi idu fuq u jfejjaq. Li tpoġġi idek fuq il-morda hija xi ħaġa li Ġesu kien jagħmilha u talab lilna bħala dixxipli tiegħu li nagħmluha. Nfakkarkom fil-weda li għamlilna Ġesu li npoġġu jdejna fuq il-morda u dawn ifiequ.
Ġesu eżisti, it-tqejt tal-idejn huwa din is-sinjal tal-qawwa tal-Ispirtu Santu li kienet toħroġ minnu u tfejjaq il-kulħadd. Ejjew nieħdu eżisti quddiem Ġesu liktar nies li huma mfarkin, liktar nies li huma mweġġajn, liktar nies li forsi tħossuhom il-bot minn Alla però jixtiequh, nies li jafġuhom ma jfux minn fejn jibdew. Ġesu eżisti, ġie għal qlub maqsuma, Ġesu ġie għal dawn ħutna eżisti li aħna l-kol kemm aħna b'xi mod u ieħor darba oħra aħna parti minn dawn in-nies li għandna bżonn il-qawwa ta' Ġesu. U għandna bżonn xi drabi mhux biss li aħna nieħdu n-nies quddiem Ġesu, imma li xi darba nħallu l-min joħodna quddiem Ġesu. Jew nkunu li nitolbu t-tal ta' xulxin, jekk nkunu li nitolbu l-għajnuna ta' xulxin, jew nkunu li nisimgħu l-kelma tal-Alla permezz ta' xulxin, jew nkunu li u nħallu xulxin il-qaww xulxin ma' Ġesu. Ġesu jagħtih il-fejqan il-daraġel fuq ġiex livelli. Jagħtih il-grazzja li jibda jisma' u l-grazzja li jibda jitkellem. U aħna rridu nistaqsu eżisti jekk aħna ħnixtorox u muti fil-ħajja tagħna. Jekk aħna ħnixtorox, jekk aħna ħnix nisimgħu il-kelma tal-Alla, ħnix nisimgħu il-leħen tal-kuxjenza tagħna, jekk aħna ħnix nisimgħu il-bżonnijiet tagħna nfusna, għax qalbna anke ġisimna juruna l-bżonnijiet tagħna. U jekk aħna ħnix nisimgħu lil xulxin. Inti qed tisma' l-martek fi żwieġ, qed tisma' xulidek fil-familja, inti qed tisma' l-żewġek fi żwieġ, inti qed tisma' l-sħabek fuq ix-xogħol, inti qed tisma' l-karba tal-fqir, tal-batut, tal-min għaddej fl-inġustizzji. Kemm għandna bżonn nisimgħu lil Alla u lil bniedem. Aħna jista' jkun ikunu torox u rridu nitolbu l-Ġesu jfejjaqna. Però jista' jkun ikoll aħna muti eżisti. Aħna muti meta ma nitkellmux il-kelma tal-Alla, meta ma nxandrux il-kelma tal-Alla xulxin, meta ma nxandrux il-verità, meta nisktu quddiem l-inġustizzja li ssir fil-Knisja, fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, fil-politika, fis-soċjetà ċivili, fil-qrati, meta naqgħu fil-muta quddiem l-inġustizzja eżisti. Aħna nkunu nies muti. Meta jiena nista' nagħti kelma tajba u ma ngħidix għax nibża għaliex nistħi, għaliex ma rridx li mbagħad iqgħodu timbraw-lin tal-Knisja u joqogħdu jaqbdu miegħi fuq ix-xogħol etc. Illum il-Mulejri tifejjaqna anke minn din il-muta. Il-muta li hija ħażina. Importanti li nisktu meta għandna nisktu fil-ħajja, però importanti li nitkellmu meta għandna nitkellmu. U nħallu għalhekk dan il-Vanġelu laqgħana ma' Ġesu illi llum irid tifejjaqna l-kol kemm aħna. Irid jagħtina grazzja li nisimgħu mill-ġdid u tina grazzja li nistgħu nitkellmu mill-ġdid. U jekk nagħmlu dan il-Mulej tina slem.